F'deċiżjoni storika, il-ġurati b'mod unanimu ma sabux lil Martin Dimek ta' 57 sena miż-Żejtun ħati illi traffika u kellu fil-possess tiegħu id-droga eroina. Il-każ beda jiġi investigat mill-Pulizija fl-2009 wara li l-Pulizija sabet 5 boros droga li b'kollox kellhom 925 gramm eroina f'żewġ friġis fid-dar fejn il-prosekuzzjoni allegat li kien jgħix fiha l-akkużat. Tul il-ġuri, l-avukati Veronique Dalli u Edward Gatt li deru għall-akkużat innotaw l-inkonsistenza tal-provi b'mod partikolari il-fatt li l-miżien li nstab fir-residenza ma ġiex issiġġillat qabel ma dan intbagħat għand l-esperti u l-fatt li l-friġis fejn instabet id-droga ma ġewx elevati minn posthom. Huma nnotaw ukoll li ma nstabu l-ebda marki ta' swaba fuq il-boros. Wara 3 ijiem jiddeliberaw, id-9 ġurati qablu b'vot unanimu li Dimek m'għandux jinstab ħati tal-akkużi kontrih. Keith Joseph Mallija ta' 47 sena u ibnu Mario Mallija ta' 20 sena ġew akkużati li l-ħadd filgħaxija nqabdu jikkaċċjaw f'ħin mhux permessibbli. Il-prosekuzzjoni li tmexxiet mill-ispettur Colin Sheldon irrakkontat kif iż-żewġ tirġiel inqabdu għal kaċċa l-ħadd filgħaxija fl-inħawi tal-Kappella ta' Santu Kristu f'Ħalaxa. Il-missier li huwa riċediv jinsab akkużat li kellu fil-possess tiegħu armi tan-nar li ma kellux liċenzja għalihom. Huwa ma ammettix l-akkużi miġuba kontrih bid-difiża li deret għaż-żewġ imputati titlob għal ħelsien mill-arrest tal-missier. Il-qorti, ippreseduta mill-Maġistrat Doreen Clark, laqgħet it-talba tal-ħelsien mill-arrest fuq garanzija personali ta' 2000 euro u depożitu ta' 200 euro. Ibnu Mario ammetta l-akkużi miġjuba kontrih bil-qorti tordnalu jħallas multa ta' 1500 euro fi żmien 6 xhur. Kevin Attard ta' 41 sena mill-imsida ġie liberat mill-akkużi li xaħħam spettur tal-Pulizija f'każ li jmur lura għal Ġunju ta' 3 snin ilu meta rrapporta koppja li kienet qed tagħmel burdell f'appartament fil-Gżira. Dakinhar, l-Ispettur Jason Sultana ressaq lill-koppja l-qorti b'akkużi relatati ma' burdell. Aktar tard l-ispettur sejjaħ lis-sieħba tal-imputat Lassa u talaba tħallsu 800 euro għal xogħol li jagħmel sakemm tħallas 4000 euro. L-ispettur Sultana jinsab sospiż mill-korp u għaddej minn proċeduri kriminali kontrih. Raġel ta' 55 sena mis-Siġġiewi ma natax il-ħelsien mill-arrest wara li weġġa' lil martu b'karta ta' ċikkulata fil-parti privata tagħha. Il-każ seħħ kif il-mara li tbati bil-vizzju tax-xorb kielet biċċa ċikkulata biex tagħti r-riħa tal-alkoħol. Madankollu, żewġa rrabja magħha u weġġaħħa b'karta ta' ċikkulata fil-parti ġenitali tagħha. Fil-qorti l-prosekuzzjoni fissret il-ġrieħi bħala serji u permanenti. Mohammed Omar Isse, sommalu ta' 22 sena minn Wiet il-Għajn, ġie kkundannat 9 xhur ħabs u ordnat iħallas multa ta' 700 euro wara li jinstab ħati ta' traffikar tal-kannabis u l-kokaina. Isse kellu fuqu 5 pakketti bil-kannabis u 2 pakketti bil-kokaina li kienu lesti għat-traffikar.